Rabja fost numru kbir ta' uċin li joqogħdu li jiffrekwentaw Marsal Forn wara l-għaġla tal-gvern li neħi waħda mill-kareġġati fuq il-pont li jaqgħat il-menqa max-xatt biex tinqeda persuna waħda. L-erba li għadda net news xandar li f'dawn il-jiem għaddejjin xogħlijiet biex parti mit-triq tinbidel f'bankina wiesa ħalli l-persuna li se tkun akkomodata mill-gvern tingħata aktar spazju għall-imwejjed u s-siġġijiet. Wara li xandarna dik l-istorja, il-ġimgħa filgħodu il-ħaddiema tal-gvern intbagħtu malajr fil-post biex ħaffu kemm jista' jkun il-proċess u l-każ ifittex jingħalaq. Madankollu, il-persuni li tkellmu ma' Net News qed igergru mill-fatt li dawn ix-xogħlijiet se jaġevolaw persuna waħda u jbagħtu minnhom ħafna aktar nies. Il-persuni li tkellmu magħna staqsew xi pressjoni din il-persuna seta' tagħmlet fil-Ministeru għal Għawdex biex irnexxilha tingħata daqstant attenzjoni u x-xogħlijiet isiru pass daqstant maġġel. Sa dan it-tant fi stqarrija biex iwieġeb iż-żewġ sejjer, il-Ministeru għal Għawdex ikkonferma x-xogħlijiet filwaqt li qal li dawn kienu approvati f'Ġunju li għadda. Qal li x-xogħlijiet huma parti minn master plan li għandu l-approvazzjoni tal-MEPA, id-Dipartiment tal-Lands u anke Transport Malta. Madankollu fl-isqarrija il-Ministeru ma kummenta xejn dwar lan wara dan ix-xogħol. Bl-istess mod ma ngħid xejn lanqas dwar il-persuna li se tkun akkomodata mill-Gvern grazzi għal dawn ix-xogħlijiet.